Dr. Abela, x'inhu ma l-indikazzjonijiet ta' riżultat? L-odwa tajba l-ewwel net, għandna indikazzjoni ċara li l-Partit Laburista se jikseb maġġoranza assoluta. U allura l-ewwel mandat tiegħi biex immexxi l-pajjiż bħala Prim Ministru. L-ewwel indikazzjonijiet huma li l-Partit Laburista rebaħ marġini b'saħħtu. Il-bieraħ il-poplu Malti wawċi għażel li jimxi l-qudiem lejn futur sabiħ. Il-mandat li tagħna l-poplu Awċi u Malti se nsarfuh f'ħidma aktar qawwija u milta akbar minn qatt qabel. Minn għada x-xogħol ikompli. Irridu nkomplu lejn it-triq tal-normalità u nkomplu nagħmlu bidliet importanti u nwettqu riformi kbar fi spirtu ta' għaqda nazzjonali. Fuq kollox, Malta hija ta' kulħadd u għalhekk Malta flimkien. Nappella l kulħadd li jiċċelebra bil-kalma, nuru rispett sħiħ lejn xulxin u nieħdu gost mod responsabbli. Prim Ministru, ma nafx hekk tistax tindikanna bejn wieħed u Rebħa Laburista l-Prim Ministru Robert Abela jindika jgħid li l-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni ġenerali. It-13 il-elezzjoni minn wara l-indipendenza li law ferħ ċelebrazzjonijiet b'rispett b'dinjetà fis-sala tal-voti ġewwa in-Naxxar.